Min Jannar sal-bidu ta' dan ix-xahar l-Uffiċċju tal-Armi fih dan il-Korp tal-Pulizija irrevoka jew issospenda l-liċenzja tal-arma tan-nar lil madwar 35 persuna minħabba problemi ta' saħħa mentali. Min informazzjoni mogħtija lil TVM News is-sena li għaddiet il-Pulizija sospendiet jew irrevokat ma' 8 liċenzji waqt li s-sena ta' qabel fl-2022 ġew irtirati 11 liċenzja għall-istess raġuni. L-Ispettur Therese Grima Xiberras mill-Uffiċċju tal-Armi spjegat li l-proċess biex dawn l-armi ġew irtirati jew sospiżi inbeda mill-Uffiċċju tal-Armi fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija. Żiedet li t-talba biex il-Pulizija tirtira jew tissospendi liċenzja ta' arma tan-nar tista' ssir ukoll mill-qrati. L-Ispettur Grima Xiberras spjegat li meta jiġi deċiż li liċenzja ta' arma tan-nar għandha tiġi rtirata jew sospiża isiru l-verifiki kollha meħtieġa. L-arma tista' jew tittieħed mill-Pulizija jew f'ċerti każi tiġi trasferita lil terzi persuni li jkunu liċenzjati sabiex ikollhom fil-pussess tagħhom arma tan-nar. Hija spjegat li skont lat dwar l-armi l-Pulizija tista' tirrifjuta li tingħata liċenzja lil xi persuna fl-interess tal-ordni pubbliku jew fl-interess tas-sigurtà ta' dik il-persuna nnifisha jew tal-pubbliku. L-Ispettur qalet li bilan li persuna tikseb liċenzja ta' arma tan-nar kemm jekk għal kollezzjoni jew għal attività ta' sparar bil-mira trid tissieħeb ma' klabb. Tagħmel kors fejn dan il-liċenzja li inti interessata li tagħmel kors mal-klabb fejn dan jinformak bid-doveri l-obbligi x'għandha informazzjoni dwar din il-liċenzja. Ġib ċertifikat mediku fejn tabib qed jevalutak u jevalwak u jgħidlek li inti mentally and physically fit li tista' ikollok dik il-liċenzja, tmur daw id-dokumenti, tapplika l-assa ta' fejn toqgħod int, jiġi vvettjat, jansir il-proċess amministrattiv, titla' quddiem il-Weapons Board fejn jagħmlulek tip ta' eżami jew intervista skont il-każ, u mbagħad jekk tgħaddi u kollox ikun sew tinħarġlek liċenzja. Fil-każ tal-hunting, id-differenza hu li ma tmux quddiem il-Weapons Board imma jkollok eżami quddiem il-WBRU. L-Ispettur spjegat li l-liċenzja tal-armi trid tiġġedded kull sena. Fil-bidu tas-sena kull persuna li għandha liċenzja hija obbligata li jġeddidha fl-assa tal-Pulizija.